Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, l-eks Ministru Tonio Fenech reġa' sostna li ma mel xejn ħażin meta rċieva rigal mingħand is-sidien ta' kumpanija involuta fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Ir-rigal kien arloġġ tal-lira u marru bih id-dar ta' Tonio Fenech l-Aħwa George u Ray Farrugia. Il-ġudizzju tiegħi dakinhar illi ngħid isma' dan ir-rigal jidher ġenwin. U li allura nista' naċċettah għaliex mhux qed jingħatali biex jinfluwenzani, stajt naċċettah skont meta jien suppost nirriġetta. Hawnhekk ir-regoli jgħidu jien għandi nirriġetta jekk naħseb li dan qed jingħata biex jinfluwenzani. Jien dakinhar il-ġudizzju tiegħi kien li ma kienx qed jingħata biex tinfluwenzani. Arloġġ tal-lira huwa rigal ta' valur, iż-żal Tonio Fenech ir-rigal ma kellux valur għax għamlitu l-mara ta' Ray Farrugia. Taħħa qed nitkellmu, da bħal meta qisu xi ħadd jien naf ma nafx Pinġa xi ħaġa għalek din għamilta jien tajtielek, Madonna kemm qed tiġibuha bi kbira. Iżda fil-verità l-arloġġ ħalset għalih il-kumpanija Power Plan. Meta faqqa dan il-każ, Tonio Fenech kien qalu wkoll li l-mara ta' Ray Farrugia tagħtu l-arloġġ għax tammiraħ, xi ħaġa li Ines Farrugia ċaħdet meta xedet fil-qorti. Mistoqsi dwar il-proklama li ngħata George Farrugia, Tonio Fenech qal li ma kienx preżenti dakinhar li ttieħdet id-deċiżjoni fil-kabinett. Saħaq li dakinhar tad-deċiżjoni mar bħala kelliem fil-programm Xarabank. Qal li ma jara li jagħmel xejn ħażin billi jagħmel dan anke għax kien il-partit li talbu. Mistoqsi dwar jekk George Farrugia mexiex mal-kundizzjonijiet tal-proklama u qalx il-verità f'dan il-każ, Tonio Fenech insista li mhux fil-mertu tiegħu li jagħti l-opinjoni tiegħu dwar dan. Il-qorti diġà m'emnitux f'wieħed mill-ewwel każi li ddeċidiet.